50 student minn 7 iskejjel sekondarji tal-Istat ġew ippreżentati b'ċertifikat talli temmew b'suċċess il-programm ta' Sport Career Development. Dan il-programm li tnieda 5 snin ilu għandu lan li jagħti aktar importanza lill-isport fl-iskejjel, filwaqt li l-istudenti jkollhom l-opportunità li jkomplu jwessaw l-orizzonti tagħhom f'dan il-qasam. Fil-fatt permezz ta' dan iċ-ċertifikat li huwa ta' livell MQF 2 jew 3, l-istudenti jistgħu jkomplu l-vjaġġ edukattiv tagħhom f'livell post-sekondarju, fosthom fl-MCAST, l-ITS, il-Higher Secondary, il-GEM 16+, f'De La Salle u saħansitra fis-Sixth Form ta' Għawdex. Fost dawn il-50 student kien hemm Janik Vella li għandu tant tal-qalbu il-futbol. Il-programm tal-SDB għajni għal-ħajja ta' kuljum. Peress li nħobb ħafna l-futbol, kelli session oħra l-iskola, allura għajt iktar attiv. Iżda Janik ma kellux biss sessjonijiet ta' futbol, dan il-programm huwa msejjes b'tali mod li lil Janik xorta waħda tagħtih edukazzjoni holistika. Dan spjegah l-uffiċjal tal-edukazzjoni Kevin Azzopardi. Aħna ridna illi il-programm, il-pakket li qed nofru lill-istudenti jkun wieħed komplut, nafu illi min jixtieq jagħmel karriera fil-futbol, importanti ħafna li jkun jaf informazzjoni dwar l-antidoping, dwar il-nutrizzjoni, dwar first aid, anke jekk forsi adattata l-karriera ma tkomplix kif wieħed jixtieq jista' jaqbad karriera oħra fl-isport. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima irrimarka li kull student u studenta għandu jkollhom l-opportunità li jilħqu l-aspirazzjonijiet u l-ħolm tagħhom saħansitra fl-isport. Illum qegħdin naraw l-ewwel grupp ta' studenti li wara 5 snin jieħdu t-taħriġ, jieħdu t-tagħlim, jiġu edukati f'dan is-settur tant popolari, tant importanti, qegħdin propju jieħdu ċertifikazzjoni li permezz tagħha jistgħu jkomplu dak li huwa l-istudju tagħhom, fuq kollox ikomplu jimmaturaw, ikomplu jiżviluppaw sabiex għata pedata għalfejle ikollhom aktar ħiliet, aktar għodda li permezz tagħhom jistgħu jilħqu karriera f'dixxiplini differenti. Bħalissa madwar 1000 student f'Malta u Għawdex qegħdin isegwu dan il-programm.